Qabel xej, grazzi tal-li aċċettajt li sirlek di l-intervista. Grazzi lilek tax-xogħol. U ħossok libera tadatta daw l-mistoqsijiet li ġejjin kif tritu u kif tħoss li huma iktar forsi relevanti għal xogħlijiet tiegħek. So jinsemmur mal-ewwel għall-mistoqsijiet ħabba il-ħin allokat li għandna għal din l-intervista. Ħanibda bil-poeżiji, jiena l-ewwel esperjenza tal-kitba tiegħek hija fil-fatt il-poeżiji. Fil-poeżiji tiegħek tidher din it-tendenza rikorrenti. Inti tażel aspett mill-pajsaġġ naturali u tirrelata miegħu b'żewġ diskorsi mmaljati f'xulxin. Id-diskors oġġettiv u metodiku tax-xjenza u d-diskors aktar indefinit u suġġestiv tas-sensibilità lirika. Ngħidu aħna l-qawsalla fil-poeżija l-wien telliċita minnek kemm l-osservazzjoni xjentifika tal-mod kif id-dawl jinferaq fil-wien differenti bir-rifrazzjoni, imma wkoll is-simboliżmi tal-qawsalla li evokaw sens ta' ħajja imlewna b'attrazzjonijiet differenti. Il-poeżija lil qamar kwinta hija eżempju ieħor relevanti hawnhekk inti tirrelata mal-qamar kemm b'oġġettività astronomika kif ukoll b'indirizz li jitratta lil dal-korp ċelesti bħala sieħeb intimu, aġent tal-empatija romantika. Iż-żewġ diskorsi tiegħek Rena isiru idjoma waħda fil-poeżija u x'definizzjoni tagħti lil din l-idjoma multidixxiplinarja magħmula minn żewġ dixxilpini? Jiena ma nkunx qiegħda nippjanhom li ħandaħħal ix-xjenza, imma naħseb billi l-parti kbira ta' ħajti kon ġo xjenza u ġo letteratura awtomatikament joħorġu. Jiena s-suġġetti tiegħi huma l-bioloġija molekulari u l-ġenetika, però dejjem kont inħobb ħafna l-fiżika. Għax dal-poeżiji li semmejt hemm kunċetti tal-fiżika fihom. Imma mhux nagħmilha apposta, jiena naħseb joħorġu awtomatikament dawn huma parti minn ħajti issa. F'dawn iż-żewġ diskorsi, wieħed poetiku liħor xjentifiku, inti timmalja flimkien fil-kitbiet letterarji tiegħek fihom daw jispikka fl-opinjoni tiegħi motiv komuni. It-tarf tas-sensibilità umana li inti tonnok tfittex kontinwament. Li timbraħ fil-fruntiera tal-arfin xjentifiku jew artistiku uman donnu sar skop ewlieni f'ħajtek. Dan jidher sew fil-poeżija Orizzonti, fejn inti tinqeda biex bija tal-orizzont biex tirrappreżenta lil bniedem maħluq biex jitraxxendi lilu nnifsu. Lejn perċezzjoni estetika jew empirika dejjem ifjen mill-ħsieb attwali tiegħu. Kemm inkun korrett jekk ngħid li din il-qagħda prekarja tal-bniedem dejjem fit-tarf tar-raġunamenti u tas-sentimenti tiegħu tikkaratterizza l-letteratura tiegħek. Għalik Rena min jittarraf jiġġarraf kif jgħid il-qawl Malti, jew min jittarraf se jkollu l-opportunità jġarrab lilu nnifsu f'livell ġdid ta' perċezzjoni. Forsi huwa minħabba dan il-motiv tat-tarf tal-arfin uman li inti dejjem fittixt fejn jingħaqdu żewġ titruf tal-arti u tax-xjenza. Inti Rena bniedma li tħobb tittarraf? Le, ma ħobbx nittarraf, jiena nemmen li min jittarraf jiġġarraf. U ġilli tal-limt spejjeż minn ħaddieħor, jekk ħaddieħor, mexa fix-xifer. Ittarraf u ġġarraf m'hemmx għalfejn nipprova jien ukoll. Però mbagħad jien għandi il-facett l-oħra illi nħobb li kif ngħidu bl-Ingliż probing into the unknown li hija importanti ħafna fix-xjenza. U forsi billi semmejt hawnhekk l-orizzonti u xek, aħjar naqralhom il-poeżija ħalli jkunu jafu eżatt għal fiex qed tirreferi. Orizzonti. Fil-bogħod sa fejn lajn twassal hemm xefaq li jifred art minn sema minn baħar. U taħt sar li qatt ma jidher jaħbi minn raj il-bniedem ibħra setana, artijiet wensija li kienu joffru orizzonti ġodda għal dera nieqsa mill-medda dinjija. Fil-qrib madwar il-bniedem hemm xefaq li jifred dak li hu minn dak li jrid iseħħ fil-kejl tal-ħajja u jdawwar b'ċirku ta' preżent ewlieni lil moħħ li dejjem les biex jarrex
ġo futur mistur tan tajjeb. U hawnhekk mill-ġdid nistaqsi li l-nifsi, mingħajr ma naf indom ebda tweġiba. X'kien ikun jiswa l-bniedem li waqt li jgħix tal-lum ikun jaf tada u fl-arfin tar twelidu jilmaħ lid-dinja kollha. Kif kienet tisfa l-ħajja bl-aħjil ta' orizzonti? Kienet tintela u tfur bil-erf u l-ħila, jew taqaf kaos ta' taħwit u elf ta' ħbila. U nħalli r-risposta għalikom għax ma nafx weġiba. Però jiena nħobb fix-xjenza aħna rridu nkunu oriġinali u il-kreattività li hija bażika għax-xjenza u għall-letteratura naħseb dik li tiġbidni li fit-tnejn il-mod kif tesprimi huwa differenti imma ovvju mill-kreattività li dik l-iktar li tolqotni. Però inħobb ukoll probing into the unknown kif ngħidu bl-Ingliż qed infittxu affarijiet li jew nafu ftit wis jew ma nafux fuqhom fix-xjenza. Fil-letteratura l-poeżija tiġi isa berqa tmexxini u niktab kif tmexxin il-poeżija kważi. Imma dal-aspett ta' xjenza li qed issemmi daħal ukoll fil-poeżija. Imma naħseb għax tant ili naf it-tnejn. Issa kważi ħajti kollha fix-xjenza u fil-letteratura, illi naħseb tiġi awtomatika l-biċċa xogħol ta' probabbli ġifieri. Imma mbagħad il-mistoqsija ma nafx weġiba din inħalli għal kulħadd jistaqsiju. Rena, meta kont żgħar jien kont nobgħod il-mediċina kollha. Ħlief l-aspirina. Li bit-toma ta' ċitru tagħha kienet għalija l-unika solje veru waqt il-mart. L-aspirina eventwalment ġiet studjata għall-effetti tagħha kontra l-attak tal-qalb u tipi ta' kanċer. Inti mexxejt laboratorju f'Malta li speċjalizza fuħut minn dawn il-kwalitajiet tal-aspirina. Fil-laboratorju applikajtu l-effetti osservabbli tal-aspirina fuq il-ħmira. Ingredient bażiku kif nafu f'diversi tipi ta' ikel u xorb. F'din in-narrattiva klinikament preċiża hemm ukoll madankollu l-użu tal-analoġija. Għodda poetika li bija xjenza nifisha tkun tista' tapplika proċess magħruf. Ngħidu aħna ir-reazzjonijiet fil-ħmira fuq proċess ieħor inqas viżibbli. Illum insibu ħafna studji dwar dan is-semm importanti tal-għodda poetika bħala analoġija fl-iskoperti xjentifiċi. Pereżempju f'Mental Leaps Analogy in Creative Thought, Keith Holyoake, psikologu, u Paul Tackart, filosofu, juru kif il-kalkulazzjoni oġġettiva u preċiża ngħidu aħna tas sound waves jew radio waves hija bbażata appuntu fuq analoġiji naturali bħal forom tal-mewġ. Inti kont esprimejt l-istess idea dwar il-fakultà artistika bħala parti intrinsika mill-ħsieb xjentifiku. Meta kont qed hekk f'episodju mis-sensiela is-sija tal-kittieba. Ħanikwota. Jiena ma nistax nimmaġina xjentist li mhux artist. Xjentist li mhux artist huwa technician igglorifikat. Dan il-kliem ifakkarni fil-ktieb Making Truth, Metaphor in Science ta' Theodore Brown. Dan l-istudjus tal-kimika jitkellem dwar il-ħtieġa li l-ħsieb xjentifiku jinqeda bil-figurazzjoni poetika għall-osservazzjonijiet preċiżi tiegħu. Tista' tilabora ftit fuq din l-idea tal-arti bħala ħmira għax-xjenza. L-artist li jeħmer jiffermenta il-ħsieb tax-xjenzat. Mela hawnhekk hawn tliet affarijiet li rridu wieġeb. L-ewwel nett għalfejn fil-laboratorju li mmexxijin nużaw il-ħmira. Issa aħna ma nużawx il-ħmira biex nagħmlu l-ħobs jew il-birra għalkemm huma importanti ħafna. Aħna il-ħmira nużawha bħala mudell ta' li ngħidulhom higher organisms. Fiċ-ċellula tal-ħmira hemm dak kollu li nsibu jew pressappoco kważi kollu li nsibu f'ċelluli ta' organizmi oħrajn. Jiġifieri hemm il-mitokondrija hemm ħafna affarijiet li nsibu bħalma nsibu f'ċelluli tagħna. Jien għalija kull ċellula issa univers. Tant hemm affarijiet fiċ-ċellula illi tant hemm x'tistudja illi
naħseb qatt ma tasal li tkun taf kollox. Mela, il-ħmira lina hija mudell. U infatti qed jużawha ħafna biex jistudjaw l-Alzheimer's, il-Parkinson's, ħafna mart anke fil-mediċina. Issa semmejt l-aspirina u vissi li snin twal naħdem fuq l-aspirina. Mela, aħna li interessana ħafna l-effett tal-aspirina fuq il-kanċer. U di bdiet meta sabu li jekk tieħu aspirina ta' doza żgħira kuljum għal ċertu tul ta' żmien, tista' tevita dak li ngħidulu colorectal cancer jew inkella tumur tal-imsaren. Issa hawnhekk nixtieq nagħmilha ċara lil kulħadd illi ma jistax wieħed jaqbad u jibda jieħu l-aspirina biex jevita il-kanser. Għax dan irid isir taħt sorveljanza medika u min ma jistax jieħu aspirina għalkemm lilek kienet toġbok imma min ma jistax jieħdu u trid tkun ikkontrollata. Però nafu illi fejn tendenza ta' mart, ta' tumur tal-musrana jista' ibeda. U jena għamnek derren f'moħħi. Il-mistoqsija dejjem mija jinnifsi għaxila diġeja. Dal-aspirina kif jaraf iċ-ċelluli tal-kanser mit-ċelluli normali? Kif jażilhom dan? U jneħħi minn nofs iċ-ċelluli tal-kanser u ma jagħmlux ħsara ċelluli normali. Issa aħna għandna mudell ta' ta' ħmira Saccharomyces cerevisiae, għandna mudell ta' ċellula li hija neoplastic ngħidula ta' kanser li jkollha twaqqa enzima manganese superoxide dismutase ngħidula u tkun taħt oxidative stress. Oxidative stress huma perikoluża ħafna għall-kanser. Għax hemm li ngħidulhom reactive oxygen species, speċi ta' ossiġnu reattivi ħafna u jikkaġunaw ħafna ħsara, infjammazzjoni u kanser. Mela għandna modellek u għandna modell ta' ċelluli normali. U għamilna studju intensiv ħafna, għadna kif riġna pubblikazzjoni importanti li ħadet ħafna żmien u ħafna xogħol. U qed nippontjaw subajna fuq xiġri, misson qed nispjegaw, ovvja xi kur xi sagħtejn biss għalhekk, imma qegħdin insibux eżatt fejn jattakka. Għaliex jażel biex ngħidlek ċellula li hija ta' tumur u x'jagħmilha u l-oħrajn ma jagħmilhom xejn. Jiġifieri dak huwa l-kunċett. Issa biex inti jiena dejjem insostni li x-xjentist irid ikun l-ewwel artist. Inkella ikun forma ta' technician glorifikat, bir-rispett kollu li technicians. Għax hawn technicians li huma artisti u għalija huma xjenzjati wkoll. Però kif tiżvolġi ruħha l-arti, l-kreattività fix-xjenza u fil-letteratura? Fil-letteratura waqt li qed tikteb qed toħloq il-karattri jew tiġik poeżija flash dak il-ħin. Fix-xjenza għandek li tiġik l-ideat, li toħloq il-proġetti, imbagħad id-disin tal-esperimenti, kif tinterpreta r-riżultati, huwa proċess kontinwu imma fl-opinjoni tiegħi il-bażi komuni għall-kreattività. Nispera spjegajt naqra fil-qosor kif stajt. Jiġifieri il-punt tatlu, inti isek sibt kreattività fundamentali kemm għall-arti u kemm għax-xjenza. Jiena il-baseline għalija għaliex daqshekk interessata x'etni importanti ħafna f'ħajti kemm ix-xjenza u l-letteratura hija propju l-kreattività. Il-kurżità, probing into the unknown. Mbagħad il-bniedem, meta tikteb jiena il-novelli, il-romanzi tiegħi huma psikoloġiċi, fil-bniedem, il-moħħ tal-bniedem, il-moħħ tant ma nafu xejn, tant hemm xi wieħed jitgħallem għad fuqu, illi l-psikoloġija, illi interessanti ħafna hu. Għandek poeżija Rena waqt konferenza miktuba fl-1972 ħanikxfu ftit hawnhekk. Il-persona ta' dil-poeżija jiġifieri il-kuxjenza li qiegħda titkellem fil-poeżija tistqar li ma baqgħetx issegwi x'inhu jgħid il-kelliem waqt taħdita akademika. Minflok baqgħet tisma' diskors din il-persona tissieħeb ħanikwota mar-ruħ għaċċana tal-udjenza madwarha. Dan jimplika ċerta empatija anke mad-diżappunt, id-diżappunt fis-sens ta' ir-ruħ illi dejjem hija diżilluża
għax dak kollu li kisbet huwa insuffiċjenti. Allura għada għaċċana f'dak is-sens diżappunt. Dan jimplika ċert empatija, ma diżappunt fin-nies madwarna aktar milli kun sens mal-loġika ta' taħdita studjata. Hemm simbjożi naturali mal-oħrajn ibbażata fuq ħtiġijiet aktar fundamentali ta' ruħ kollettiva li għadha ma sabitx il-milja tagħha. Għada għaċċana għall-kompletenza elużiva tagħha. L-empatija u l-intersuġġettività man-nies madwarna huma mmotivati minn nuqqas ta' milja spiritwali f'ruħna għalik Rena. Ma nafx jiena nħoss illi il-milja spiritwali jrid ikun hemm empatija mal-oħrajn biex tista' tkun milja spiritwali. Dik waqt konferenza meta suppost kont qed nisma' jien u nsegwi l-konferenza, kont qed nara x'isir madwari, kultant l-osservazzjoni tiġri bija u minna xi missier qara bdejt nimmaġinah biex jara tesax biżejjed erf, għax fil-fatt għandha sens umorizmu u kelli ċans kont naqra jilkom imma naqra limitati fil-ħin. U min qed jisħajlu il-kellim taħila, kulħadd kien qed jieħu gost, imma kien hemm reazzjonijiet differenti. Fil-fatt il-poeżija għandha element ta' karikatura u xejn. Ta' karikatura, u jien suppost qed nisma' mhux qed naħares li u nara x'qed jiġri. Infatti imbagħad l-aħħar tispiċċa il-poeżija. Hawnhekk ġajt sakart fil-qagħda tiegħi u dlun kien baħt li kienet tinwera għaliex ma kontx qed nisma', għalhekk dawwart il-ħsieb minn fuq il-ġemma u fil-waqt li nfritt minn ta' madwari fi smigħ tal-istess kelma erġajt ingħaqad magħhom. Però l-milja spiritwali jiena personali għadija tiegħi ma nafx kif tista' sseħħ jekk ma jkunx hemm empatija mal-oħrajn, jekk wieħed iqislilu nnifsu biss u jinsalta madwar u ma jagħtix każ u ma jimpurtax ma' ħadd ieħor, ma narajx milja spiritwali dik. Ħankompli ftit fuq dal-punt tal-empatija. Ir-romanz il-kol ta' nisel wieħed ukoll jitratta din l-empatija mal-oħrajn bħala effett kważi inspjegabbli tal-pittura, ġeneru artistiku li joħloq sinkronija indefinibbli bejn ġenerazzjonijiet, sessi u identitajiet differenti. Jista' jingħad li n-narrattiva tiegħek tfittex nisel komuni, tikxef kif aħna minsuġin mal-oħrajn f'tessut wieħed komuni billi tesplora l-intersuġġettività intrinsika tal-arti. Ngħidu aħna l-mod kif naqda tiskopri li l-omma mejta u li l-oħta ħajja mill-pittura. U allura kif issib saħansitra relazzjonijiet ġenealoġiċi tagħha permezz ta' din il-forma ta' sensibilità estetika. Anki il-poeżiji li fit-tfulitek inti darba qed ħarbixt biex taqra lil tfal oħra. Jiġdu daw l-apprezzament tal-arti bħala forma ta' interazzjoni f'dal-każ divertenti tal-lob mal-oħrajn, bħala sinkronizzar bejn sensibilitajiet differenti imqar fil-lob. Għalik Rena, min huma u x'inhuma l-oħrajn permezz tal-arti? Jiena inħobb ħafna nammira l-arti u li t-tieni sens ta' pożittività qawwija. Anke meta kemm inkun Malta u kemm inkun barra nfittex ħafna xogħlijiet tal-arti għax hemmhekk nara l-bniedem meta mhux moħħu fil-ġilied u mhux moħħu fil-pika u mhux moħħu fl-egoiżmu kemm jista' jiżvolġi kreattività artistika. Ġifieri jiena li tieni boost biex ngħidlek pożittiva ħafna. Fil-kol ta' nisel wieħed illi ġi tradott fl-Ingliż minn Antoinette Pace, għamlet biċċa xogħol tajba ħafna, jgħid qalbeq Bones in the Mirror of Time. Hemmhekk kien hemm sforz qawwi psikoloġiku biex tineleb psikoloġikament il-barriera li tista' toħloq il-mewt. Imma fl-istess ħin hemm ir-rabta tal-familja f'ġenerazzjonijiet. U l-protagonista li qiegħda l-ħin kollu tara tibda taqqat il-ġenerazzjoni minn nannu, omma, ġifieri huwa kunċett illi fl-arti ovvja nistgħu nsibu ħafna l-oħrajn u naraw il-preġu u s-sabiħ tal-oħrajn, kemm fil-letteratura, fil-mużika, fil-pittura, hemm ħafna forum tal-arti. Jiena li hija boost pożittiva ħafna l-arti. Rena, wieħed mill-kittieba favoriti tiegħek Dostojevski ġalek tibdel il-fema li kellek dwar il-pjena kapitali. Inti stqarrejt din il-bidla radikali fik
bdiet mill-qawwa perswassiva tal-letteratura. Jiġifieri l-mod kif il-kitba kreattiva tista' teżerċita influwenza tant profonda fil-qarrejja tagħha li ġib trasformazzjoni mill-qiegħ fil-prinċipji u l-valuri ta' dak li jkun. Inti darba stqarrejt li din hija raġuni għaliex kull rivelazzjoni kemm jekk artistika kif ukoll jekk xjentifika tista' sservi ta' dannu jew ta' ġid kbir. Tista' telabora ftit fuq din il-kapaċità sogruża tal-letteratura li tibdel radikalment it-tendenzi konjettivi, perċettivi, anki morali tagħna. Jiena personali għax nitkellmu fuq enerġija nukleari, nitkellmu fuq qawwiet kbar. Jiena għalija l-kelma kemm mitkellma u iktar miktuba għax nitilqu aħna u dik ħatibqa' hemmhekk, hija ta' qawwa kbira u kull ħaġa li għandha qawwa kbira tista' tintuża għat-tajjeb. U tista' tintuża daqshekk ieħor għall-ħażin. Jiena l-qawwa li hemm fil-kelma hija enormi. Miktub iktar għax qiegħda miktuba u ħatgħaddi minn ġenerazzjoni għall-oħra. Jiġifieri ma nistgħux ninjoraw għadin, imbagħad saqsejtni xi ħaġa oħra qabel fiha li għad li kif wasalt għalija dinna, u paċenzja. Jiena semmejtlek il-Dostojevski. Dostojevski, jiena nitkellem personalment minn inċident li ġara lili. Jiena kelli ħabiba tiegħi u kont nargumenta ħafna magħha ilu ħafna dan. Għax jiena kont favur is-sentenza kapitali u kienet kontra. U konna nargumentaw li min jagħmel ċertu ħsara lill-ajru, ċertu delitti u hekk. Imbagħad rajt idiot l-idjota ta' Dostojevski u li bidlit li l-fema totalment. Meta mbagħad rajt ħafna iktar, dħalt iktar fil-profond fuq Dostojevski u skoprejt li ħafru ilu mill-mewt quddiem il-firing squad, fil-fatt anke kont mort San Pietroburg u rajt eżatt fejn kien, ġifieri, stajt nifhem il-qawwa tal-kidba tiegħu kontra s-sentenza kapitali li bidlitni totalment. Ġifieri, kont nargumenta ħafna qabel u għatħat ma satek konvinċini naqra dik il-bicċa xogħol u kompletament ġifieri il-kelma għandha qawwa kbira ħafna. Miktub iktar milli mitkellma, anke mitkellma, imma ta' tista' ssir ħafna ħsara u ħafna ġid. Ħanaqleb ftit fuq aspett ieħor. Inti tara l-letteratura bħala mezz ta' emanċipazzjoni soċjali u xekk. U l-emanċipazzjoni soċjali għalik hija l-ewwel pass lejn l-emanċipazzjoni tal-mara. Bħall-iskoperta xjentifika l-kreattività artistika skontok tenna nilliberaw l-arfin tagħna minn firdiet artifiċjali li uritna mill-kultura, mill-politika u minn sorsi oħra ta' ħsieb stereotipiku. F'diversi waqtiet fix-xogħlijiet letterarji tiegħek inti timplika li wieħed mill-iskopijiet tal-letteratura huwa sew dal-isforz biex nelbu il-firdiet kif għadek kemm b'referenza għal il-kol ta' nisel wieħed. Fil-fatt, inti stqarrejt ukoll ir-rumanz il-kol ta' nisel wieħed ktibtu sew b'dan l-iskop li teleb il-firda saħansitra l-firda definittiva tal-mewt. Eżempju ieħor huwa l-poeżija Solitudni li fiha jinħass l-impenn liriku tiegħek biex taqqat lil bnedmin imqar fis-sentiment komuni tagħhom ta' iżolament. Ironikament żewwa. F'din il-poeżija inti tara kull mument li għaddej bħalissa bħala opportunità biex tinstab sinkronija bejn is-solitudnijiet individwali tagħna, katina ta' iżolamenti li qiegħda tinħadem kontinwament. L-arti verbali tiegħek, Rena, donna temanċipa lill-bniedem minn firdiet artifiċjali. Iżda fl-istess waqt taqqat lill-bniedem f'dawn il-firdiet jew solitudnijiet aktar radikali, aktar profondi, aktar kollettivi. X'inhi r-reazzjoni tiegħek għal dan il-paradoss ta' arti li teleb il-firda billi taqqadna f'empatija ta' solitudnijiet? Di qasira naqra malajra x'iktar niftehmu solitudni. Naf x'inhi s-solitudni u s-solitudni tiegħi m'għadix beżżani għax fiha nara l-oħrajn kollha fis-solitudni tagħhom. U l-koll flimkien nibnu katina twila daqs iż-żmien u jekk irridu daqsu mirfuda fil-ġejjieni. Ma kemm sħiħa l-għaqda li torbot bla ma tjassar u tifdi l-ħoloq ħajja midmuma
bil-preżent. Ġifieri importanti li l-għaqda torbot imma ma tjassarx. U flimkien iktar nistgħu nelbu il-problemi waħda minnhom is-solitudni tagħna. Jiena meta nkun qed nikteb jew nkun qed naħdem fix-xjenza l-inqas li nħossni waħdi jew l-inqas li nħoss is-solitudni. Ġifieri għax inħoss rabta mal-oħrajn fil-letteratura anke mhux biss ta' manka ta' quddiem, in-nies iktar il quddiem. Nixtieq inkompli ngħid iktar imma naħseb qed isirna ħin. Hemm da sens ta' kindred spirit. Eżatt. Ħanerġa' naqbad ftit fuq l-idea tal-emanċipazzjoni. Inti kont stqarrejt li kont ċettika dwar l-emanċipazzjoni tal-mara jekk qabel ma seħħx l-emanċipazzjoni tas-soċjetà. Madankollu l-arti narrattiva tiegħek sikwit tippreżenta lil protagonista qiegħda temanċipa ruħha sa ċertu punt. Għax blażliet liberi tagħha tibda tintrabat mill-ġdid b'relazzjonijiet oħra u tibda wkoll iġġarab firdiet u ansjetajiet ġodda. Fir-romanz fis-sifna tal-ibliet, pereżempju, dan il-motiv jinħass sew. Emanċipazzjoni soċjali, kulturali u l-pija, imma ikollha titħallas bi prezz għoli minn bniedma Iris li trid tfassal il-karriera tagħha hi. Dan il-motiv diġà jinħass fil-kol ta' nisel wieħed ukoll fejn l-emanċipazzjoni tagħna minn ċertu rbit tikkundanna għal tensjonijiet, restrizzjonijiet u rutini ġodda. Inti ma tissimplifikax l-emanċipazzjoni, iżda tipproblematizza bin-narrattiva tiegħek. U x'hekk. Iva, jiena nemmen li biex issir veru l-emanċipazzjoni tal-mara ma nħoss li aħna emanċipati, ġifieri. Biex issir l-emanċipazzjoni tal-mara trid tisseħħ l-emanċipazzjoni tas-soċjetà qabel. U infatti Iris fil-ktieb fiż-żifna tal-ibliet meta kienet fil-belt tal-fa primittiva kienet ħasbet issa titkellem fuq l-emanċipazzjoni tal-mara u kienet timmaġna li fi bliet kbar bħal Gamma, tipo naf New York jew bliet dal-kbar, il-mara emanċipata. Meta mbagħad imma marret hemm skopriet li biex timxi fil-karriera tagħha kemm ridet tistinka bħala mara għax ħafna drabi raġel jiġi aċċettat u mbagħad jekk jipprova lilu mhux tajjeb, ma ħafna drabi mara tipprova lilha nnifisha qabel. U mbagħad jistgħu jibdew jafdawha. Jiġifieri jiena nemmen anke mbagħad din tiġri mill-aspetti kollha illi sakemm is-soċjetà kollha r-raġel ukoll għandu bżonn l-emanċipazzjoni, mhux in-nisa biss għandhom bżonn fl-opinjoni tiegħi, kemm in-nisa u kemm l-irġiel. Irridu nimxu jitfid biex nkunu emanċipati flimkien. U mbagħad isseħħ veru l-emanċipazzjoni fl-opinjoni tiegħi tal-mara. L-aħħar mistoqsija qasira rena x'sar il-ħin. Fir-romanzi tiegħek inti ħloqt narratriċi vuċi jiġifieri li tirrakkonta li hija kuxjenza bla preżenza fiżika. Jiġifieri għarfien li jimraħ kullimkien fil-ġrajja għax m'għandux il-limiti ta' korp uman. Din in-narratriċi tidħol fil-ħsieb tal-protagonisti u tadotta l-purdata u l-vuċi interjuri tagħhom tant li fuqtiet il-qarija ma jkunux jistgħu jażlu bejn il-kliem tan-narratriċi u l-ħsieb ġewwieni tal-protagonista. Issa fuqtiet oħrajn din in-narratriċi tibda tanalizza u tiġġudika lill-istess protagonista li ftit qabel tkun ingħaqdet magħha. Hija narratriċi li tagħmel diversi valutazzjonijiet indipendenti dwar il-persuna li tidħol fiha. Hija wkoll vuċi li ġieli tirrakkonta minn żewġ perspettivi opposti ta' karattri differenti simultanjament. Fuq naħa hija qrib ħafna tal-karattri tempatizza magħhom, fuq naħa l-oħra tinħass qrib tiegħek bħala vuċi awtorjali li għandha ħares aktar elevata u komprensiva mill-ħsieb idejaq tal-protagonista. Rena, nistgħu ngħidu li din il-vuċi tar-rakkuntar tiegħek sabet distak minn u intimità mal-karattri simultanjament u li għalhekk hija kapaċi tiġġudika l-istess kuxjenza li tingħaqad magħha. Eżatt, u nieħu pjaċir li semmejt dal-punt għax eżatt dak li jkolli f'moħħi, jiġifieri kemm ngħada fil-koll ta' nisel wieħed u kemm Iris fiż-żifna tal-ibliet Issa qiegħda tirrakkonta, imma meta tagħmel ġudizzji fuq ħaddieħor ikunu differenti minn meta tagħmel ġudizzji fuq għan-nifisha, però jsiru kemm fuqha, kemm fuq ħaddieħor, imma dejjem hi. Jiġifieri jien jisni m'iniex qedem għalkemm mhux miktub fl-ewwel persuna, imma il-protagonista qiegħda tmexxi u qiegħda tiġġudika u tara l-affarijiet. U infatti naraw kemm bniedem jista' iġib ruħu differenti f'ambjenti differenti. Tajda l-istess bniedem f'ambjent ġab ruħu mod u f'ambjent ieħor
ġabruħu mod ieħor. Jiġifieri komplessa l-biċċa xogħol, imma ħafna drabi il-karattru ewlieni hu jkun qed jara l-viżjoni kollha. X'ingħidlek Rena? Grazzi. Grazzi lilek tax-xogħol. Issa ma tippermettuli naqra minn ix-xandu għandi poeżija li ktibta b'dedika lil mama tiegħi li mietet fis-26 ta' Lulju tal-2012 hija ċelebrazzjoni ta' sempliċità ħanaqra jien bil-Malti u mbagħad Elizabeth Grek qalbitha bil-Franċiż. Ma ħajtek kienet ċelebrazzjoni waħda ta' sempliċità. Qatt ma rajtek titħabbeb mal-komplikazzjonijiet superfiċjali li tant nies jedew bihom. U hekk kien il-passaġġ tiegħek għall-eternità. Kwiet, bla, mirfud blozza ta' minħabbejt, frabta li ma tintemx. Elizabeth. Maman, ta vie, une célébration de la simplicité. Jamais je ne t'ai vu te rapprocher des complications superficielles qui distraient plus d'un. Ainsi a été ton passage vers l'éternité, silencieux, sans rumeur, comblé par le lien sans fin de tes bien-aimés. U biċċa żgħira ħafna ħateħu ftit minuti id-daħla tal-kapitlu 4 minn fiż-żifna tal-ibliet, dan ġiet tradott minn Antoinette Paċ ukoll li madu fil-press bħalissa, biċċa żgħira ħafna il-comparison bejn żewġ tibliet. U mbagħad Rasha Abbas li hija mis-Sirja toqgħod il-Ġermanja għal beddil biċċa bl-Arbi se taqra hi wkoll. Rasha. Fil-kobor bla sura tal-belt li Erika qiegħda titgħallem tgħix fiha, l-arja tinħassa l-kollox differenti minn dik li trewwaħ lil belt xkejkna fejn trabbiet. Qishom iż-żewġ tibliet ma jagħmlux sem minn dinja waħda, imma jinsabu fuq żewġ pjaneti mbeda li ma jafux bl-eżistenza ta' xulxin. Illum tiskanta kif f'ambjent kwiet u miġbur bħal dak li ħallit warajha ma kienx jirnexxilha tisma' l-ħoss tas-sikta. L-aktar fid-dar kbira ta' missiera, mibnija fuq daqsxejn ta' għolja ftar fil-belt imkenna u mxerfa għal fuq kampanja li għal għajnejn nemmiesa tidher tħaddan eżistenza waħdanija fl-għamla tagħha għax bħalli kieku mixtarra minnha nnifisha. Rasha. في الهيئة عديمة الملامح للمدينة التي كانت إريكا تتعلم كيف تعيش فيها، بدأ إحساس الهواء مختلفاً تماماً عما اعتادت عليه في المدينة الصغيرة التي نشأت فيها. كان الأمر كما لو أن المدينتين ليستا جزءاً من العالم نفسه، بل تقع كل منهما في كوكب مختلف، غافلتين عن وجود بعضهما البعض. دفعها الأمر للتساؤل اليوم: كيف لم تكتشف قط مباهج الصمت في تلك البيئة الهادئة والمسالمة التي تركتها خلفها؟ كيف لم تتعرف عليها في منزل والدها جالسة على تل صغير يحف بلدة محمية تطل على الريف؟ أمام العيون المستطلعة كان المنزل يبدو وكأنه يتأمل وجوده الخاص متفرداً في شكله وفي موقعه. Thank you. Thank you, Rasha. Thank you. Grazie ħafna. Grazie ħafna.